Fl-aħħar 3 snin il-kumpanija Centercom li tipprovdi għajnuna fuq diversi mezzi ta' komunikazzjoni żiedet il-ħaddiema b'aktar minn 600 persuna. Matul is-sena l-oħra l-kumpanija Centercom irċeviet iżjed minn miljun telefonata marbuta ma' servizzi offruti taħt il-kappa ta' Service.gov, fost telefonati oħrajn li joffru l-assistenza meħtieġa għal servizzi offruti minn entitajiet governattivi oħra. Fi żjara li l-Prim Ministru Robert Abela għamel fil-call center ta' Centercom fil-Mosta, Dr. Abel osserva mill-qrib il-proċess organizzat ta' kif jittieħdu l-eluf ta' telefonati kuljum il-ħaddiema ta' din il-kumpanija. Il-Prim Ministru sema kif 63% tal-ħaddiema huma nisa u sussegwentament jokkupaw ukoll karigi għolja u maniġerjali fi ħdan il-kumpanija. Il-kumpanija tħaddem ukoll viżjoni ta' inklusività u tħaddem ukoll 10 persuni b'diżabilità. Matul iż-żjara l-Prim Ministru ringrazzja lil ħaddiema tad-dedikazzjoni li juru ta' kuljum biex iżommu lil pubbliku informat dwar servizzi governattivi offruti mis-servizz pubbliku minn entitajiet governattivi oħra. Innota s-sens ta' apprezzament li għandhom l-impjegati lejn il-kumpanija fir-rigward tal-flessibilità fil-ħinijiet u miżuri oħrajn li għajnuhom isibu bilanċ bejn il-familja u x-xogħol. Fil-fatt żewġ ħaddiema spjegaw xogħolhom u kif il-kumpanija tippermettilhom li jaħdmu jieħdu ħsieb il-familja. Jiena student naħdem hawnhekk is-Centercom u jiena xi nibbilanċja wkoll kemm ix-xogħol kif ukoll l-istudju tiegħi. Onestament dejjem irnexxiel insib faċilità anke x'jiena nieħu telefonati, emails ukoll nibgħat emails, anke jkun hemm ġieli il-live chats ukoll li nieħdu ħsiebu biex ngħinu ovvjament il-klijenti. Inni naħdem is-Centercom għal dawn l-aħħar sena u nofs. Qabel kont stay at home mom u issa l-itfal kibru ddeċidejt li nerġa' noħroġ biex inkun nista' naħdem. Centercom għalija fetħit li l-opportunitajiet għax bħala ħinijiet enitni biex sakemm ikunu l-iskola jiena nkun nista' noħroġ naħdem. Waqt iż-żjara tal-Prim Ministru l-Kap Eżekuttiv ta' Centercom Robert Spiteri qal il-kumpanija qiegħda kontinwament investi fit-taħriġ tal-ħaddiema filwaqt li tassigura li jkollhom l-aħjar għodda u bl-aktar teknoloġija avvanzata fis-suq. Dan bilan il-kumpanija tkun tista' toffri servizz ta' eċċellenza. Saħaq li meta Centercom espandiet fil-Mosta, il-kumpanija mhux biss bdiet toffri servizz lil klijenti lokali iżda anki dawk internazzjonali. Għalli dan isir għaliex il-kumpanija tfittex u ssib ħaddiema li huma determinati li joffru servizz ta' kwalità. Għaż-żjara tal-Prim Ministru kien hemm ukoll preżenti il-Kap Eżekuttiv tal-Malt Enterprise Kurt Farrugia.